Inti tkun qabat rutina ġdida, iżda il-qraba irridu jaraw kif se jimlew il-vojt tiegħek. Dan huwa kumment ta' Surġent Alan Kurmi meta tkellimna miegħu dwar kemm hu ibess xogħlu mal-Forzi Armati ta' Malta, speċjalment meta jkun jinvolvi kontroll u sorveljanza tal-frontieri barra minn Malta. Iżjed minn naħa tiegħi, iżjed minn naħa tal-familjari u l-qraba tiegħek, inti tkun tlaqt mill-pajjiż, għandek rutina ġdida, fil-ver sens tal-kelma, għandek biex timla l-ħin, minn naħa tagħhom huma jridu jimlew il-vojt tiegħek u allura ħafna biki u titlaqx u minn dawn l-affarijiet. Ix-xogħol jinvolvi ċerti riski, tant li l-mumenti ta' qtieħ il-qalb ma jkunux biss għall-qraba. Benjamin Vassallo, lugutenent li jaħdem fl-iskwadra marittima, jispjega kif ikun hemm mumenti li jibqgħu ittimbrati f'moħħhom, dan b'mod partikolari waqt xi operazzjoni ta' salvataġġ. Jiena peress li għandi żewġ nipotijiet żgħar, meta nara tfal, ovvjament ħadd assoċjhom ma' tfal toħti għall-argument. Sewwa ġifieri ċertu affarijiet tibqa' tiftakarhom. Anke Surġent Kurmi jitkellem dwar ir-realtà ibsa tal-immigrazzjoni, joħroġ ċar li mal-kwistjonijiet politiċi u loġistiċi hemm ukoll l-aspett uman. Tħossok titħassaru minn dat-tip ta' nies, ovvjament huma inqas ixxurtjati minnek għax fħarbu mill-pajjiż tagħhom għax hemm jew gwerra jew nuqqas ta' jinnaf ikel, iġene, allura jippruvaw morru għal lokazzjoni aħjar fejn joqogħdu. U tipprova tifhem min-naħa tagħhom, allura jisek minn ma trid titħassaru. Fl-2014 iż-żewġ uffiċjali kienu involuti f'waħda mill-itwal operazzjonijiet riċentament, dik ta' 3 xhur fil-Greċja. Meta l-Unjoni Ewropea talbet l-għajnuna biex ikun hemm aktar sorveljanza fil-fruntieri bejn il-Greċja u Turkija, Malta kien l-ewwel pajjiż li offra l-għajnuna. It-taħriġ għal dawn l-operazzjonijiet ikun wieħed kbir, anki għaliex is-soldat irid jibqa' dej f'kull ċirkostanza. L-emozzjonijiet huma ta' kull bniedem, ġifieri affarijiet normali, jekk tara tfal, jekk tara nies feruti, jekk tara x'tara ħajaffettwawk. Tajjeb, imma ovvjament bit-training u bl-esperjenza inti tidra the show must go on, trid tkompli u tagħmel li għandek tagħmel.